riskju ta' paralysis, ġbir li titlef il-saħħa u ma tistax timxi b'saqajk, hija 1 in 250,000. The most effective pain relief li tista' tieħu waqt il-flas huwa l-epidural. Nilqawkom għall-ewwel episodju ta' Kelmiet ma' Bambinelli. U għall-ewwel episodju għandna lil Dr. Christine Ellul li hija anestetista u ħabiba kbira tiegħi. Ekku. Mimdu kellna 3 snin. U llum ħanitħattu ftit dwar is-suġġett tal-pain relief waqt il-ħlas. Ħatkellimna ftit iktar fuqu it-tabiba Dr. Christina Bartolo. Ellul, sorry. Mela, hello, bonġu Abigail. Tinki tal-istedina. Mela, kif tajt sew inti eżatt, illum ħanitkellmu ftit fuq il-pain relief waqt il-ħlas. Kif nafu, hemm metodi differenti ta' pain relief li nistgħu nużaw waqt il-ħlas. Forsi affarijiet li huma ftit iktar sempliċi u affarijiet li huma iktar komplikati. Eżatt. Forsi jekk trid nibdew f'xi ħaġa l-iktar sempliċi, forsi l-iktar ukoll forsi famuża hija l-mask li ngħidulha wkoll l-Entonox li huwa mixture ta' gases, so kun jisu 50% ossiġnu, 50% N2O li wkoll forsi magħruf bħala laughing gas. Laughing gas, mhux għax kollek titħak ma nsabba. Eżatt, il-mask tintuża minn ħafna nisa waqt il-ħlas u hija sempliċi ħafna li tintuża, so ħafna drabi jgħidu la mask għax ovvjament il-mask jew madwar l-imnieħer u l-ħalq jew ikun hemm jisa mouthpiece li tiġbed il-ħalq. Hija sempliċi biex tintuża u hija wkoll faċli għax tikkontrolla inti stess kemm għandek bżonn tieħu. So jekk ovvjament ikollok il-beġġa ġejja taħlas, inti tpoġġi l-mask ma' wiċċek jew il-mouthpiece ġo ħalqek, tiġbed nifs fil-font u tieħu l-gass biex jgħinek għal pain relief. Importanti dik tkun tibdija x'in tkun tħoss il-contraction ġejja. Eżatt. Ovvjament min qed jisma'na u qatt esperjenza labor, so bejlek kif ħankun naf. Imma tinduna xi kollok monitor u n-numru jaqbad tielu tibda tgħid ġejja l-contraction. U dak li inti tqabbadha u tiġbed in-nifs twil mill-ewwel. Eżatt, biex tkun l-iktar effective, eżatt. Tibda taħdem. Kif qed tgħid inti, eżatt, tibdija kif tibda l-weġġa, ħalli l-peak effect tagħha jiġi meta l-weġġa tkun iktar lar. Qawwija. Jekk tużaħħa ħażin, sfortunatament ħafna nies ma jkollhomx effett tajjeb ħafna tagħha. So dik hija jisu l-side effect tagħha li jekk ma tużaħħix tajjeb, ma tieħux nifsew magħha, ma tieħux nifsew mat-timing tal-weġġa, ma jkollokx l-effett tajjeb mod l-iktar effettiv bħala pain relief tagħha. U sfortunatament jafta tħedlek ftit, tamlek naqra dardir, u tamlek naqra sleepy, naqra jien, u ovvjament l-ġieħ mus set neħħieħ kompletament. So, hija l-waħda mill-tejn, imma hija forsi mhux l-iktar effettiv, mod effettiv ta' pain relief, imma tejn speċjalment tal-bidu forsi tal-ħlas. Jien kien ħafna raġel bija dik. Għax ovvjament peress li kont miġuha ħafna, il-mask ma kellix saħħan zomma sew, u r-raġel li beda item maħħili u jwaħħali li ma wiċċi sew u jigudani kif għandin hu n-nifs. U vera, fatti fl-ewwel tarbija ma kienx ħadmet għax bdejt niprofa waħdi u xejn. Imma fit-tieni waħda vera gwidani tajjeb, ġifieri jekk hawn xi irġiel qed jisimgħuna u jistgħu jgħinu lill-mara tagħhom billi jafsula l-mask ma' wiċċha hemm chances li taħdem aħjar. Ovvjament il-gas ma jaħrabx mill-ġemp. Ekku. Mill-ġemp. Tajjeb, mela dik hija l-mask. Mod ieħor li nistgħu nużaw li forsi sew il-mask jisu iktar ħajju tużaħħa l-mother u forsi blajnuna tar-raġel kif qed tgħid inti u tikkontrolla inti. Metodu ieħor huwa l-Petidine li hija injection ta' painkiller qawwi. Ħafna drabi tagħtilek il-midwife u tagħtilek f'muscle, so f'xi muscle jew tal-koxxa forsi jew tal-idejn. U hija painkiller li ħafna drabi ddum jisu xi 30 minutes biex tibda taħdem u it lasts for jisu 2 satejn jew 3, jisu between 2 to 4 hours jiġi l-effett. All right. Hemm xi ħin fejn ma tistax tieħu l-Petidine? So ħafna drabi l-Petidine jaħduha, essax l-iktar tigwidak forsi l-midwife u l-obstetrician, però ħafna drabi toħodha jisu jekk tkun wasalt lejn l-aħħar tal-ħlas. Alright, tista' toħodha lejn l-aħħar tal-ħlas x'inhu ġieħ jibda jiġi fitqanżih, ma tkunx tista' titqanżaħ biex tgħinek. It-taf 50 dik l-urge to push qabel tiġi 10. Ovvjament ma tistax tibda tippuxja qabel tiġi 10. Eżatt. Alright. Jiena Petidine kont ħatta.
Kienet għamet vera biex ħadmet. Id-dum ftit biex Id-dum ftit biex taħdem u mbagħad ovvjament il-luġieħ jibda jiżdied, imma kienet żammet l-luġieħ kif kien qabel flok naħseb kompla jiżdied. Ma nafx kellux fejn jiżdied iktar imma. Eżatt. Mbagħad immorru għal il-pain relief li jissu eżatt discussion tal-lum li għal epidural li huwa forsi l-iktar mod u komplikat ta' pain relief għal waqt il-ħalas li joffri l-isptar Mater Dei. Però huwa l-iktar effettiv, għalhekk huwa it is the most effective pain relief li tista' tieħu waqt il-flas huwa l-epidural. Huwa l-iktar komplikat huwa hemmhekk huwa l-mod il-ħin li nidħlu aħna bħala tobba tal-loppju l-anestis biex nagħmlu l-epidural. Ma nafx jekk trid nitkellmu ftit fuq kif nagħmluh. Nispjegawlhom kif jagħmlu għax forsi hawn ħafna biżgħina niftakar meta ġejt biex nieħu deċiżjoni x'se nagħmel qabel kelli l-ġieħ tal-ħlas kont l-epidural żgur ma ridix għax kont nibża kienu jgħidu għax jekk toqgħod ħażin tista' tiġi paralyzed u kont ngħid mela bl-ġieħ tista' toqgħod sew. Mentri fil-verità dak il-ħin kollox jaqa' naturali l-anestetista tigwidak bl-aktar mod kalmu, seren, jistennew li taddilek contraction, jigwidaw ir-raġel kif għandu jżommok u kien hemm il-midwife, jiġifieri naħseb minn dak il-att kont ħassejtni vera sejf dak il-ħin u apparti naħseb tant ikun hemm uġieħ fin-nofs illi dak il-ħin jiena niftakar kont rajtu jisu Ġesu dieħel. Għattejja wasal. Forsi nispjegawlhom ftit eżatt kif tittieħed ħalli forsi minn qed jibża joħodha jkollu aktar informazzjoni dwar kif tittieħed u jkun iktar preparat. Eżatt. So l-epidural isu proċedura ta' about 15 to 20 minutes. Biex nagħmluha. So ħafna drabi il-mother tkun bil-qiegħda fuq is-sodda. Alright. U tkun ovvjament quddiem ikun hemm ir-raġel u l-midwife jgħinek jew il-partner u fuq wara jkun qed jaħdem l-anesthetist għax l-epidural hija injection fid-dar. L-ewwel naħslu ftit id-dar b'alkoħol li huwa diżinfettant. U mbagħad nagħtu ftit local anesthetic, so nagħtu ftit l-oppju lokali biex ma jkunx hemm uġieħ waqt li nagħmlu l-epidural. U l-oppju jingħata b'injection jew ikun cream? Injection. Injection, u tingiża żgħira. Tingiża vera żgħira, dik biss niftakar jiena mill-epidural. Eżatt, so tingiża żgħira li jaf jaħraq ftit imma ftit sekondi kollox, u mbagħad jgħaddi. U mbagħad nidħlu bin-needle tagħna. Suppost mhuwiex proċedura tħoss ħafna uġieħ, m'għandekx tkun moġuħ, però jaf tħoss pressure fin-nofs tad-dar fejn nkunu qed naħdmu. Mbagħad kif insibu l-post huwa l-epidural space għalhekk huwa post madwar l-spinal cord. Nħallu catheter żgħir ħafna, so catheter huwa jisu tubu rqiq ħafna u nħallu hemmhekk għal duration sħiħa tal-labor. Minn dan il-catheter mbagħad ħanna nitfgħu il-mixture ta' local anesthetic u painkiller li ħa imewwet in-nervaturi, so it will numb the nerves ħalli ma jkollokx uġieħ għal waqt il-ħlas. U dik tiġi kontrollata mbagħad bil-ħin skont ovvjament it-tul tal-labor ta' dak li jkun. Sajb li ngħidu ma tingħatax ġol-għadam. X'forsi hemm naħseb tingħata bejn l-ispazju tal-għadam mhux hekk. So aħna ħafna drabi nidħlu bejn livell u ieħor tal-għadam imma aħna ma nersqux lej ġifieri lanqas imorru fejn hemm l-spinal cord per se, morru fil-lejer ta' quddiem. Ġifieri dan ir-riskju li jsemmu x'tittoqgħod attent, tiġi paralizzat. Kemm huwa kbir fil-verità għax l-iktar ħaġa li jsemmu n-nies mal-epidural. Veru. So kif qed tgħid ikun hemm ċertu partijiet l-importanti li l-mother ma ngħidula ma tiċċaqlaqx, imma kif qed inti aħna naħdmu bejn il-contractions, jiġifieri u jkun hemm il-midwife tgħin, il-partner jgħin, jiġifieri huwa kemm id-darba minn epidurals u rarissimhu ħafna li actually il-mother tiċċaqlaq għax naħdmu bejn il-contractions, jiġifieri bejn il-reġat. Il-midwife sejnuna billi per eżempju anka jwaffqu ġili drip tal-contractions biex ovvjament il-contractions ma jkunux spissi ħafna waqt li jtlam l-epidural. Jiġifieri ir-riskju li tiċċaqla huwa żgħir ħafna. Issa r-riski l-epidural ovvjament fih ir-riski tiegħu nistgħu nitkellmu fuq eżatt naħseb l-iktar li riskju li jissemma ta' paralysis u nerve damage huwa rari ħafna. So jekk trid nitkellmu numbers minnaħa ta' nerve damage affarijiet differenti li jistgħu jiġru. So jew jista' jkun hemm forsi problema b'sensazzjoni, so forsi jkun hemm patches fis-sieq li tispiċċa titlef forsi sensazzjoni minnhom. So jew jibqgħu nam jew weak wara l-epidural.
Fissi, jew qed ngħidu mis-sajt ta' fejn ngħatat l-epidjuri l-isfel. Eżatt. So mis-sajt tal-epidjuri l-isfel, is-sajt tal-epidjuri ħafna skoli ikun lower back, so l-isfel tad-dar. Fil-ħofra sewwa Eżatt, jisu fil-ħofra tad-dar. Minn hemmhekk l-isfel in-nervaturi ħajġu nam waqt l-epidjuri, allura ħadd titlef dik is-sensazzjoni u normal ovvjament wara li teħles il-ħlas u meta titteġid il-midwife l-epidjuri l-infusion, jiġifieri local anesthetic li jkun dieħel jintefa' u mbagħad wara xi sija saqajk jerġgħu jiġu għan-normali, is-sensazzjoni u l-uġieħ u naħseb anke ħarir inqas. Eżatt, jaf anke inqas anke s-saħħa terġa' tiġi allura normal u tibda taħdem mill-ewwel ja tal-mirakli. Tibda taħdem ħejsu after xi 15 to 20 minutes. Imma tibda taffi, so jisu contractions jibdew jiqsaru sakemm tiġi fil-bot ħafna l-contraction. Isu ebbusija tibda tħu. Eżatt. Jiena qed nitkellem għax ħatta fil-kbir u ovvjament rajt id-differenza għax fiż-żgħir ma ħadtix ħabba li kont iktar avvanzata x'intħalt, rajt id-differenza ovvjament fil-kbir il-labor ħa aktar ħin ħabba li kien l-ewwel wieħed, imma kien iktar tranquill bis-saħħa tal-epidjuri. Niftakar ir-raġel xi welli tetlu ħanajdlek God bless min ħalaq l-epidjuri għax l-aqwa invenzjoni ta' dinja. Għax ma nimmaġinax 15-il sija tħoss l-uġieħ li ħassejt fiż-żgħir għal 4 sigħat, għax 4 sigħat tmut, imma 15 sija. Naħseb ikun ta' detriment kemm fuq il-mader u kemm fuq it-tarbija jekk l-om tibqa' tissapporti u tirreżisti jekk il-labor ħajħu fit-tul. Eżatt. Għax nimmaġina li bħalma tajja l-om tkun qed tajja t-tarbija. Tarbija wkoll. Konet nitkellmu mela fuq il-riskju ta' nerve injury. So l-iktar riskju forsi komuni li huwa wkoll rari ħafna huwa r-riskju li jkun hemm forsi patches li titlef is-sensazzjoni fihom. Alright. Issa bħala numbers li ikunu ħafna drabi jkun temporanju, so dat ngħidu jisu 1 in 1000, jiġifieri jisu 0.1%. Jaf ikollok xi patch li titlef is-sensazzjoni minna jew tibqalek titnam jew weak, però finqas minn 6 xhur għandha tiġi lura n-normal. Alright. Li jkun hemm din l-istess ħaġa so xi patches minn bnam nuqqas ta' sensazzjoni għal iktar minn 6 xhur jew forsi li tibqalek permanenti, forsi xi patch fil-ġidda li ma jkollokx sensazzjoni fiha, hija xi 1 in 13,000. L-laħwa. Ġifieri rari ħafna. Ir-riskju ta' paralysis, ġifieri li titlef il-saħħa u ma tistax timxi b'saqajk, hija 1 in 250,000. L-laħwa, alright. Ġifieri jekk naraw pereżempju population ta' Malta ta' xi nofs miljun, it is like jista' tiġri lil tnejn minnhom. Jekk il-popolazzjoni kollha tagħmel epidural nisa u alright. Għax 1 in 250,000 tista' tiġri li jkun hemm paralysis, jiġifieri r-riskju huwa żgħir ħafna. Jiena kemmilni fl-anestesja qatt ma smajt li ġrat thank God, jiġifieri rari ħafna. Tajjeb, ngħidu da jista' jkollok accident ikraħ li jġibek paralyzed li fil-verità riskju huwa ħafna kbar meta tkun qed tissuq karozza jew tkun tissuq mutur. Minnek. Ovvjament milli naħseb l-epidjora. Xi kultant dawn l-affarijiet noħduhom for granted li ma jistax ikun tiġri pereżempju waqt car accident u mhux hekk. Rajni aktar minn darba tiġri. Eżatt. Mbagħad nibżgħu minn affarijiet. Eżatt, li hija rari ħafna. Hemm riski oħra assoċjati mal-epidural, ħaġa oħra li tissema forsi hija l-back pain. Assoċjat mal-epidural. Li wkoll m'hemm l-ebda studju li jgħid li l-epidural li se jagħtik chronic back pain. Seħaw min jgħid li tiġi r-riħ tagħha u jħoss eżatt l-uġieħ fl-injection site. The injection site jista' jkun li tibqa' muġuha. Bħal meta anke jekk tieħu d-dem pereżempju, taf titbenġillek ftit, l-labra li nużaw mhijiex xirqiqa biex nagħmlu epidural, so jista' jkun il-muscle tal-madwar pereżempju jitbenġel ftit u tibqa' ftit sor fejn kunu tħallna bl-epidural. Ġifieri the injection site jista' jkun li jekk tafas pereżempju tuġak ftit għal ftit forsi jiem jew ġimgħat wara li tkun għamilt l-epidural. Alright. Però li jkun hawn min jibqa' jgħid pereżempju jbati minn uġieħ tad-dar u nwaħħlu fl-epidural m'hemm l-ebda studju li jgħid tnejn. Ovvjament bitqala stess jista' jagħtik l-uġieħ fit-tad-dar li jista' jibqalek anke l wara tqala. Ġifieri ħafna drabi il-kawża ta' dak il-uġieħ tad-dar ikun iktar ġej mill-tqala u anke mill-labor stess, xi kultant dak itqanżieħ mal-waqt il-ħlas mill-epidural. Xi kultant ninsew kemm ikun tapis fuq id-dar itqala. Naħseb speċjalment minn ikollu t-tnejn iktar minn wieħed xogħja x'jista' jkunu tlieta. U ma jkunx hemm ħafna gap bejniethom li l-ġisem ma jkunx biżejjed break bejn it-tfal. Ovvjament mhux hekk. Jieħu iktar kedda ġa xulxin. Eżatt. Tajjeb. Mela,
Hemm side effects fuq it-tarbija per se tal-epidural? Okay. So bħala kif nagħmlu l-epidural eżatt, waħda mill-side effects tista' tiġri li tinżel ftit il-pressjoni. Tal-om. So meta nagħmlu l-epidural fil-fatt il-midwife tiċċekkja l-pressjoni regolari. Għal-bidu pereżempju l-ewwel siegħa kull 15 minutes u mbagħad tkun nofs siegħa, so għal-bidu niċċekkja l-pressjoni naqra frekwenti għax hija waħda mill-side effects li nistennew. Li bl-epidural tinżel ftit il-pressjoni. Ovvjament aħna niċċekkjawha x'hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu meta tiġri l-pressjoni, so ġieli forsi nagħta xi drip jew xi mediċini biex il-pressjoni nolluha. Tistabilizza. Eżatt. Issa jekk tinżel ħafna l-pressjoni, jista' jkun ovvjament il-blood flow mill-placenta għall-baby ħajonqos u tista' taffettwa l-baby fek li forsi l-qalbu forsi nibdew narawha fil-monitor titbaxxa ftit. Ovvjament il-monitoring tal-baby ħajbqa' kontinju wara li nibdew l-epidural, jiġifieri jekk jiġri hekk hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu biex nollu l-pressjoni u anke nollu l-heart rate tal-baby, anke nibdlu l-pożizzjoni tal-mother, pereżempju, nagħtu xi drip u affarijiet. So l-iktar, so dak jisu waħda mill-side effect li taffettwa lill-baby minħabba side effect li ħajkollha l-om. So l-om ħajkollha l-pressjoni baxxa, alright. U bekk tinżel il-heart rate tal-baby, mhux għax huwa side effect essaġġ dirett mill-epidural fuq il-baby. Huwa fuq l-om u mbagħad l-om ħataffettwa t-tarbija tagħha ovvjament. Imma aħna nipprevenu li l-blood pressure tinżel ħafna ovvjament għalhekk niċċekkjawha frekwenti biex nipprevenu li tinżel ħafna. Żgur li ovvjament taffettwa lit-tarbija. Eżatt. Hemm ukoll li l-epidural l-istatistiċi juru li itawlu it-tul tad-delivery. So is-second stage of labor li huwa l-perjodu bej meta tiġi kif qed inti meta tinfetaħ għal actually il-pushing sakemm jasal id-delivery. So dak it-tieni stadju, so l-ewwel stadju tal-labor ikun bejn fejn jibda l-ħlas sa ma tiġi tinfetaħ Minn for ħafna drabi u li jkun active labor għax minn one sattri ħafna drabi ġili ħafna nisa issir id-dar u id-dum u minn for sa 10. So dak jisu jiġi l-ewwel stadju. Eżatt, minn meta it-tieni stadju, so minn meta tiġi 10 għall-actually li joħroġ il-baby, delivery tal-baby. Dak l-istadju jaf itawlu l-epidural, so is-second stage of labor jaf jitwal ftit. Essaċ mhux li ħadd affettwa negattivament il-baby għax inti ovvjament il-baby dejjem ħajbqa' under monitoring. L-epidural tintefa' dak il-ħin u xekk. Mhux bil-fors, ħafna drabi tiddeċidisu l-midwife meta l-aħjar moment li tintefa'. Imma ħafna drabi jista' tintefa' dak il-ħin biex imbagħad il-mother tkun tista' actually tħoss il-pushing. Jiena naħseb li bekk idum ftit iktar il-labor għax il-forsi l-ġieħ, jiena niftakar il-pushing bej wieħed u l-ieħor kien hemm differenza kbira. Li wieħed kien bl-epidural l-ieħor le, fil-kbir bdejt inħossom ma kienu ħafna iktar fil-bot. Allura dik it-tqanżieħ ma forsi ma toħroġx daqshekk b'saħħitha, mentri fil-kbir astajt ma nippuxjax kważi. Għax tant tfossom sew iktar. Kważi tqanżieħ ħolqi bdejt inħossha tant kemm kienet kbira li jsek bil-fors ittipuxxa li ma kienx niftakar li ma kontx ħassejta daqshekk. U kien hemm diskrepanza fil-ħin ta' din il-fażi tagħha wieħed kienet sija biex ħareġ u liħor 10 minutes. Ovvjament kien it-tieni tarbija, kont naf kif nippuxja għax kollox jaffettwa wkoll. Ġifieri, imma niftakar li dik l-urge to push. Għandu eżatt dik li tawwa l-second stage of labor u forsi oħra mill-statistics fuq li taffettwa l-baby l-epidural hija li forsi hemm riskju kbar ta' instrumental deliveries. Jaffi kollok bżon per esempio ventus jew insomma xi instrumenti oħra biex joħroġ il-baby. U kol riski żgħar imma komparat. Jew forsi li jkun hemm bżonn xi epjostomi dik it-tiċrita żejra jew mhux daqshekk. Dik ma naħsibx li qiegħda included imma li kollok riskju ta' instrumenti delivery huwa no tipo għall-epidural. Imma kun hemm differenza żgħira ovvjament tkun statistically different minn normal delivery minn epidural għal epidural. Mela, il-midwives kienu għalunna meta kienu għati preparawna b'informazzjoni dwar il-labor. Li jekk ikun hemm xi uġieħ ta' ras wara l-ħlas f'min ħal epidural irridu nitkellmu immedjatament, speċjalment qed tkun uġieħ ta' ras qawwija.
hija xi side effect komuni l-uġieħ ta' ras fl-epidural? So waħda mir-riski tal-epidural hija li jkollok headache. U ħafna drabi il-headache li hija assoċjata mal-epidural hija headache severe ħafna u ħafna drabi tkun aħna ngħidula postural, jiġifieri tkun għarx x'int tqum bil-wifqa u tgħaddilek x'int timtett. Okay, jiġifieri hija headache jekk naqra partikolari. Issa r-riskju linked ta' dil-headache mal-epidural jisiu 1 in every 100 mothers, jiġifieri jisu 1%, dik il-1% chance li jkollok headache. Basikament ħafna drabi tiġri jekk fl-epidural, aħna l-epidural immorru. So qudiem l-spinal cord jisa għandha cover, l-spinal cord u l-moħħ għandu cover. okay. Li jżomm l-ilma ta' madwar li hemm jiċċirkola madwar il-moħħ u l-spinal cord. Issa bil-labra tagħna tal-epidural li kun hemm riskju żgħir ħafna li huwa jsu 1% tiġri il-headache li hija forsi norqtu u jkun hemm toqba żgħira ħafna f'dan il-cover ta' madwar il-moħħ u l-spinal cord. U allura l-ilma jibda jillikja l-barra, l-ilma li s-soltu jkun hemm madwar il-moħħ. Bekk tiġi dil-uġieħ ta' ras. So, eżatt, billi joħroġ dak l-ilma, jaffi kawża dil-uġieħ ta' ras li hija stramba ħafna jisa partikolari, ħafna drabi moviment tinbidel fis-severity u ħafna drabi ma tgħaddilekx b'simple affarijiet sempliċi bħal Panadols jew forsi xi NSAIDs bħal xi Voltaren. Il-painkillers inħdu normali meta jkun hemm uġieħ ta' ras. Eżatt. So hija importanti ħafna li jekk ikollok xi headache li jabdaw il-karatteristiċi eżatt dejjem titkellmu l-midwives jew l-obstetricians tagħkom wara l-ħlas. Li importanti għax ħafna drabi tiġri jisu after 24 to 48 hours milli ħadd l-epidural. Okay. Però tista' tiġri anke up to 5 days wara l-epidural. Alright, good to know. Jiġifieri jekk inti pereżempju soltu wara xi 48 hours ibatuk il-ħlas ibatuk id-dar. Ġifieri anke tista' tiġri id-dar. Eżatt. Alright. Ġifieri jekk ikolkom xi headache li tinkwetawkom, ovvjament kellmu l-midwives forsi jiġu jarawkom id-dar wara ħlas jew anke l-obstetrician forsi jgwidawkom aħjar. U tgħidulu li U x'jiġri f'dak il-każ? Kif toqba talaq waħedha? Tista' ħafna drabi talaq waħedha m'hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu biex ngħinu l-uġieħ ta' ras. Okay. So ħafna drabi nibdew b'daw l-affarijiet sempliċi li nieħdu għal uġieħ ta' ras normali, so bħal paracetamol u affarijiet hekk. Hemm għajdut li għajt li forsi kafeina tgħin għal dit tip ta' uġieħ ta' ras. Ħafna drabi. Ngħidu l-mothers forsi jieħdu jew xi soft drinks. Dissa tfakkarni fija, ajwa, niftakara tgħidilna xi soltu normalment meta jkollu uġieħ ta' ras ngħidulhom nevitaw għax hawn ħafna uġieħ ta' ras li jkun ġej minn kafeina eċċessiva. Eżatt, assoċjati fek. Imma eżatt din kafeina jaftejn u ovvja li żomm ruħek hydrated, jiġifieri li tixrob at least 2 litri ilma kuljum jekk kollok din il-headache. Jekk ma tgħaddix hekk tkun severa ħafna li per eżempju, ma tistax toħroġ mis-sodda, ma tistax uħsib il-baby, mbagħad hemm affarijiet oħra li nistgħu nagħmlu to treat it ħaġa partikolari li ngħidula blood patch. So tkun jisu proċedura żgħira ħafna fejn jieħdu d-demm mill-lit tal-mother u nagħmluha jisu epidural imma nitfgħu l-istess demm tal-mother nitfgħuh fl-epidural space. Terġa' jisu tagħmel proċedura tal-epidural. Alright. U dan id-demm jagħlaq jiklottja biex jissilja dik it-toqba li tkun iffurmat. Il-lista. So bat ma jibqax illikja. Din il-proċedura nagħmluha f'każijiet ukoll rari ħafna, jiġifieri ħafna drabi. Ġifieri jerġa' mhux minn dawk il-1%. Le, tiġri f'ħafna inqas minn dawk. Ġifieri ħafna minn dawk il-1% jgħaddilhom b'affarijiet iktar sempliċi. Tajjeb. Sajb ngħidu wkoll meta tuħu l-epidural id-differenza bejn labor mingħajr epidural versus l-epidural li jkollok toqgħod minn duda ġo sodda jew il-qiegħda ġo sodda. U ovvjament ħabba il-qalb tat-tarbija ħafna drabi ma jirrekomandawx toqgħod minn duda fuq darek. Jew toqgħod la ġemba, jew toqgħod bil-qiegħda. Sej niftakar meta kont la ġemba li beda jiġri naħa waħda mititli iktar mill-oħra u fl-oħra bdejt inħoss ftit sensazzjoni, mhux qed ngħidlek li bdejt inħoss kollox bħal qabel, imma bdejt inħoss ftit uġieħ irqiq. Imma ħabba l-heart rate tal-baby kelli nibqa' hekk. Hija komuni din. So ħafna drabi wara li nagħmlu l-epidural, idejament ngħidu l-mother biex toqgħod fuq is-sodda minn duda b'naqra b'dara l fuq. Tajjeb għax jekk toqgħod minn duda kompletament eżatt jaf l-utru, ovvjament il-baby peress li jkun hemm pressa fiż-żaq, taffettwa l-blood supply lura li jiġi mis-saqajn li jitla lura l-qalb.
So ħafna drabi fl-aħħar ta' tqal insomma ma nħobbux nħalluhom minn din il-mothers. So wara li nagħmlu l-epidural nagħmluhom fuq is-sod minn din fuq is-sodda mad-dar tas-sodda jkun imtella l fuq. U idealment l-ewwel imqar l-ewwel nofsija l-ewwel sija tibqa' hekk ħalli jaffettwa ż-żewġ naħat l-istess epidural. Id-dar qed ngħidu jsu jkun 45 degrees li xorta jekk tistrieħ xorta tista' tistrieħ. Eżatt. Imma tibqa' forsi eżatt fin-nofs ħalli jaffettwa ż-żewġ naħat. Ovvjament f'każijiet bħal meta qed tgħid inti forsi ġieli l-heart rate tal-baby tinżel ftit, il-midwife ħadd tigwidak ġieli nibdlu l-pożizzjoni. Eżatt. U tista' tiġriha li hija forsi tkun fuq naħa li taffettwa naħana iktar mill-oħra. Jekk jiġri hekk, ifhem anke jekk tkun minduda fin-nofs, tista' tiġri li taffettwa naħana iktar mill-oħra. Ġifieri sfortunatament dat iż ukoll waħda mill-riski li jaf tiġri. So jaf ikollok forsi naħa aktar minn oħra jew ġieli anke xi patches. Pereżempju ma tkun qed tħoss imkien u ġieħ ma forsi jkun hemm xi patch fuq żaqek li ġast qed tħoss contraction hemmhekk biss. Ħanejt banalità. Jista' jkun għax ma tkunx daħlet fin-nofs eżatt jew m'għandux jaqsam. Le ħanidħlu ħafna bil-fors trid tidħol fin-nofs. Imma aħna nħallu tifhem tidħol bl-abra ġifieri diffiċli tmur wrong ukoll. Però aħna nħallu dak il-catheter irqiq ħafna, dak il-pipe irqiq li semmejt fil-bidu. U dak inħallu ħisu xi 3-4 centimeters il ġewwa. Okay. So aħna ovvjament anke kif in ix-shape tal-labra qiegħda supposta tapposta biex jitla fin-nofs, però f'każijiet rari forsi imur naqra la ġemba lejna ħajja oħra, jew jaf anke forsi l-anatomija tal-ġisem ġaf tkun forsi naqra iktar stramba, jew forsi ġieli jkun hemm blood vessels għax fl-epidural space hemm ħafna vini li fitqala dawk il-vini jaf jiġu iktar engorged bħal meta anke joħorġu pereżempju il-vini fis-saqajn jew dawk l-affarijiet jaf anke fl-epidural space il-vini jiġu engorged ukoll. So jaf taffettwa l-pożizzjoni tal-catheter. All right, okay. Daw l-affarijiet jaf jikkawżaw l-catheter imorna. Għax l-catheter ikun flexible sewwa, għax niftakar li stajt impoġġi fuq dari jiena. Inti mista tħossu ħajkun flexible, ħod tkun tista' tagħmel fis-sens tafas fuq darik u kollox meta jkollok dak il-catheter. Imma jaf għalhekk li forsi naħa tikġi forsi iktar nam minn oħra. Ma jekk jiġri jekk hemm affarijiet ukoll nistgħu nagħmlu. U lej jgwidaw. Eżatt, jiġifieri nistgħu nagħmlu bħal top-ups, eżatt jew forsi toqgħod naqra fuq naħa l-oħra mbagħad jew affarijiet hekk. Li tista' tiġri wkoll. Naħseb xejn tiġi għan niftakar xejn waqqaf wili. Naħa minnhom ġiet ħafna iktar malaj mill-oħra. L-istess naħa li damet li literalment raqdet kompletament. Li kważi qas is-silġ, x'imma jagħmlulek is-silġ biex tħoss biex jindonaw li inti ġast tħoss is-silġ biss u x'hekk. Jew li m'intix tħossu naħseb is-silġ kif qiegħda. Is-silġ għalfejn jagħmluh. L-istess nervaturi li that carry the pain sensation, so l-istess nervaturi li pereżempju jekk inti naftaħ raqsu bajk, ħatħoss il-ħruq u ħatiġbed idejk. So l-istess nervaturi li ħajneħħu li iġorru s-sensazzjoni ta' uġġieħ lejn il-moħħ huma l-istess nervaturi li jaffettwaw li jħossu t-temperatura. All right. Allura inti mhux suppost tħossom. So inti il-kesħa mhux suppost tħossa, so jekk l-epidur li qed jaħdem sew u m'intix tħossu il-kesħa suppost mhux se tħossa. Eżatt, mela f'naħa waħda ma bdejt inħoss xejn u l-oħra bdejt inħoss ħarira żgħira kesħa ma kienet min. Mhux xi ħaġa li twaffqek jew li kif taqbad tgħid tħossok xorta kif kont qabel xorta tgħin ħafna jekk jiġri hekk. Fem l-epidur huwa namlu ħafna frekwenti u ħafna drabi jaħdem tajjeb fis-sens huwa każijiet rari li forsi jew ma jaħdimx xejn jew forsi u jkollna bżonn forsi nerġgħu. Min ma jaħdimlux? Huwa jista' jkun li tiġri, jista' jkun li tiġri ma jaħdimx sew, li ma jaħdem xejn u f'dak il-każ jaf ikollna bżonn nerġgħu nagħmluh. Imma huwa każ rari u jaf anke f'ċerti pożizzjonijiet jaf ikun hemm jiġri li ma nsibux l-ispazju għax ikun teknikament diffiċli għal diversi raġuni, forsi anka jekk ikun hemm history pereżempju ta' scoliosis jew xi anatomija differenti li jaf jagħmel l-epidural il-proċedura minn nfisha aktar technically difficult, so jaf forsi ma nkunux nistgħu nagħmluh. Però huma daw f'każijiet huma rari ħafna. Pereżempju jekk ma rnexxi li xien dejjem nista' ngħid xi ħadd ieħor pereżempju jiġi jipprova, jiġifieri daw affarijiet li jkunu rari ħafna. All right, jiġifieri l-epidural ħafna drabi kulħadd jista' joħodha. ħafna drabi jista' jittieħed minn kulħadd.
Ovvjament hemm ċertu medical conditions li ma tistax tieħdu, so jekk ikun hemm forsi xi operazzjonijiet fid-dar, speċjalment jekk ikun hemm rods li jsiru għall-scoliosis jew neurological conditions, ma nafx pereżempju ikun hemm xi history ta' spina bifida jew xi pressjoni għolja fil-moħħ. So any medical conditions forsi li jinkwetawkom intom l-aħjar tkellmu l-obstetricians waqt titqala. Eżattament. U ħafna drabi hemm klinika ta' posta Mater Dei li jgħidulu high risk obstetric clinic. Jiġifieri jekk ikun hemm l-obstetrician jinduna so il-mother tgħidlu forsi li kellek xi problema jew xi ħaġa xi issue fid-dar jew fil-moħħ li qed tinkwetak u tistaqsi fuq pain relief. L-obstetrician jista' jirreferik u jista' jkellmek anesthetist qabel itqala biex jiddiskuti l-pain management li jkollok għal waqt il-labor. So any concerns li jkun hemm l-aħjar tiddiskutu mal-obstetrician forsi jkun hemm bżonn jirreferujkom. U nimmaġina hemmhekk jiġu konsidrati iktar iċ-ċesarja f'każijiet hekk għax ovvjament. Jiddependi x'jaħseb l-obstetrician. Eżatt, ovvjament kulħadd kull każ huwa għalih, kull każ huwa għalih. Issa, meta pereżempju tieħu l-epidural waqt il-ħlas normali u jkun hemm bżonn ċesarja, dak tibqa' bl-istess wieħed u ssir ċesarja fuq li jkun hemm jew jittieħed xi epidural ieħor jinbidel x'jiġri f'dak il-każ. So wieħed mill-vantaġġi tal-epidural huwa dak li l-epidural jista' jintuża for analgesic, jiġifieri għall-loġġieħ waqt il-ħlas, u ma jista' jinbidel għal anesthetic, jiġifieri se jinbidel għall-oppju għal waqt iċ-ċesarja. Ovvjament jekk l-epidural ikun qed jaħdem tajjeb, nkunu ċerti li qed jaħdem tajjeb waqt il-ħlas u li jkollna biżejjed ċans li nużaw l-epidural għal ċesarja mbagħad. So aħna li nagħmlu jekk ikun hemm jiġri xi ħaġa waqt il-ħlas li jkun hemm bżonn imbagħad il-mother tidħol ċesarja, niddiskutu mal-obstetrician u jekk ikun hemm biżejjed ħin nagħtu dak li ngħidu top-up mill-epidural. So aħna nkunu qed nagħtu doza ta' local anesthetic u painkiller għal waqt il-ħlas biex inraqdu qisu żaq l-isfel kif edna l-loġġieħ. Imma mbagħad nkunu rridu nagħtu doza naqra iktar qawwija u volum naqra kbir biex tal-istess l-oppju biex mbagħad nużawh għall-oppju għal waqt iċ-ċesarja. All right, okay. So l-epidural stess jista' jintuża ċ-ċesarja, so l-mother xorta tibqa' mqajma waqt iċ-ċesarja, jorqod qisu minn taħt is-sider l-isfel u ssir iċ-ċesarja minn arruġieħ. All right, ġifieri l-ewwel proċedura dik li tidħlu bil-labra ma tirrepetix ruħha, ġast jittoppja il-borza li jkun hemm imwaħla. Minn dak il-pipe. Tajjeb, all right. U ċesarja dejjem l-epidural tintuża jew hemm metodi oħrajn. So meta nkunu ħanamlu ċesarja mhux emerġenza, jiġifieri daw iċ-ċesarji li jkunu ppjanati, ħafna drabi nagħmlu spinal mhux epidural. Hija differenza Żgħira staċ minnaħa tagħna bħala proċedura hija simili, so l-mother xorta tkun bil-qiegħda, naħslu d-dar bid-disinfectant, naqra local anesthetic u mbagħad ħanitlu bil-labra tagħna. Hija labra differenti u anke l-ispazju li mmorru fih huwa differenti. U mhux l-epidural space huwa subarachnoid space, huwa spazju ieħor fl-istess area basically. U l-oppju li nagħtu huwa ftit differenti mill-oppju li nużaw għall-epidural, I mean huma simili ma f'dożi u concentrations differenti. Li għandu l-spina differenti u li ħajaħdem within about like 3 to 5 minutes ħajaħdem mal-ewwel, so it's fast. U it's just tingiża waħda biss, so it's a one shot. So li nużaw ħafna drabi għaċ-ċesarji, so just tagħmel dik it-tingiża, but nagħtu l-oppju u noħorġu kollox. Jiġifieri mhux se jibqa' dak il-catheter irqiq. All right, okay. Waqt iċ-ċesarja. U nagħmluha għax ħafna drabi ċ-ċesarja ħaddum jisu madwar sija, so ma jkollniex bżonn mhux bħal labor fejn għandek forsi minn idum eżatt 8 hours, minn 12 u iktar. So għal-labor ma nafux meta l-endpoint meta hi. Meta ċesarja nkunu nafu bej wieħed u ieħor forsi 1 hour and a half. U l-spinal għandu jikkaverja about 2 hours. All right, interessanti din. Għandu jkun biżejjed għaċ-ċesarja. All right. Jiġifieri fil-verità l-spinal huwa iktar faċli biex tamministrawh mill-epidural għax m'għandekx dak il-catheter li tittoqgħod iddaħħal u hekk. Ma tridx eżatt tħalli. Apparti li jaħdem iktar malaj, bekk ukoll naħseb jintuża lilu wkoll. M'għandekx ħafna. U iktar huwa ftit iktar predictable.
So l-spinal jekk tajtu fil-post tajjeb taf fiċ-ċert li ħajaħdem fit-tnejn. Eżatt, ħajaffettwa żewġ saqajn, Tajjeb, ħajaffettwa alright. żaqsew. L-epidural kif semmejna qabel jaff forsi kollok naqra patches li ma jaħdmux biżejjed, jew forsi kollok naħana inqas minn oħra. Ovvjament jekk tiġri waqt iċ-ċesarja, aħna nkunu għalhekk meta nużaw l-epidural ċesarja rridu nkunu vera ċerti li qed jaħdem sew qabel ma jibdew. Żgur. U għax ovvjament mhux se tkun bat waqt ma nkunux irridu l-madder tħossu l-ġieħ ovvjament ta' ċesarja. So jekk għal ħares qatt waqt l-ċesarja bl-epidural ikun hemm xi tip ta' ġieħ u mbagħad jaf ikun hemm bżonn xi xorta mbagħad nagħtu l-loppju ġenerali li nraqdu l-patient li torqod All right, ġifieri jekk hemm l-epidural ma tmorrux għall-spinal, taqlbu għall-general anesthesia. Ifhem jiddependi wkoll. Kemm jiena demanding. Jiddependi kemm hi urġenti ċ-ċesarja. All right. Tajjeb ovvjament dejjem inżommu s-safety tal-mother tal-baby fid-deċiżjonijiet li nieħdu. So jekk ikun hemm pereżempju inti ħadd l-epidural u waqt il-ħlas kellek naħa minn tixed tħoss u naħa li qed tħoss. U għalkemm pereżempju tajnik xi top-ups u hekk bqajt dejjem naħa tħoss u naħa minn xi tħoss. Imma kont għaddejja coping well għax forsi pereżempju kont qiegħda bl-epidural u forsi tuża ftit il-mask għal waqt li kollok dik il-weġġa u kont qiegħda coping well u so iddeċidejna li ħanmexxu xorta bl-epidural hekk. Però jiġri xi ħaġa li l-obstetricians jiddeċiedu li hemm bżonn nissir ċesarja urġenti. Jiddependi kemm tkun urġenti ċesarja, naraw x'tip tal-oppju ħanużaw għall-ċesarja. So jekk għandna ftit ċans u l-epidural maħniex daqshekk happy bih, nistgħu ngħidu mela ħanneħħu l-epidural u nagħmlu l-spinal biex nkunu ċerti li l-spinal ħal tkun tajjeb għaċ-ċesarja. Però ovvjament jekk iċ-ċesarja mbagħad tkun urġenti ħafna, jaf ikollna bżonn mbagħad nagħtu l-loppju ġenerali. Ġifieri jiddependi wkoll minn każ. Li torqod kompletament ma tħoss xejn. Kompletament. Meta nagħmlu ċ-ċesarja aħna dejjem nippreferu li nużaw jew spinal jew epidural ħafna iktar milli general anesthetic. General anesthetic fih ir-riski tiegħu speċjalment għal kull operation, imma speċjalment fl-obstetric population, ġifieri fil-ħlas, għandu riski li huma iktar mill-popolazzjoni normali. All right. So dak riski ta' l-airway, ovvjament meta norqdu kollna, konna bżonn nissapportjaw l-airway b'xi tubu. All right. Il-persuna torqod ma tkunx tista' tikkontrolla n-nifsi, so konna bżonn aħna nieħdu over tan-nifs. Okay. So biex nagħmlu t-tubu jaf ikun iktar challenging f'obstetrically mothers milli fil-popolazzjoni normali. Ovvjament il-mediċini li qed nagħtu lill-mother jgħaddu għall-placenta u jgħaddu l-baby, ġifieri jaffettwaw il-baby wkoll. So jisu l-loppju ġenerali għalkemm nagħmtuh u hemm ovvjament f'każijiet f'circumstances partikolari jaf ikollna bżonn nagħtu lilu, però dejjem nirrakkomandaw li jekk ikollna ċans u l-ħin namlu regional techniques, so namlu l-spinal l-epidural. Alright, ġifir l-spinal / l-epidural għandhom inqas side effects mill-general. Fuq it-tarbija. Fuq it-tarbija u anka il-risk in general ta' general anesthetic huma inqas fuq l-om milli kieku jekk torqod kollok. Alright, interessanti. Interessanti ħafna. U ovvjament huwa sabiħ li l-om tkun imqajma waqt ċesarja, ovvjament eżatt tara t-tarbija. U naħseb anke l-missier f'general ma jkunx jista' jibqa' preżenti. Eżatt, il-partner ma jkunx jista' jidħol waqt general anesthetic, so eżatt jitlef dik l-esperjenza wkoll. Grazzi ħafna, naħseb li l-qatna ħafna. Diskutejna ħafna. Mill-mistoqsijiet komuni li jkun hemm fuq il-pain relief u l-epidural waqt it-tqala. Grazzi ħafna, ninsab vera onorata li ftaħt l-istaġun ta' kelmiet ma' bambinilna. Apprezza ħafna. Proset, u grazzi ħafna. Thank you. U grazzi ħafna tal-li kont magħlu tal-informazzjoni li għaddejt lili u lil daw kollha li qegħdin jisimgħuna. Tajjeb, thank you. Thank you. Pjaċir.